nuqqas ta' professjonalità, imiskom tistħu, dawn l-istudenti salvawkom u minflok spiċċaw arrestati, mhux vera kumpanija li qiegħda hemm għall-istudenti. Dawn huma ħut mill-kummenti fuq il-paġna ta' Free Hour wara li l-erba' ġie żvenat li 4 studenti ġew arrestati wara li wissew li hemm sigurtà dgħajfa fl-app ta' Free Hour. Dawn il-kummenti deru wara li Free Hour ippubblikat filmat fejn spjegat is-sitwazzjoni. Iżda fl-ebda ħin ma għamlu apoloġija li d-dejta tan-nies kienet friskju. Wara li ħarġet din l-aħbar Free Hour tilfet numru sostanzjali ta' followers fuq il-medja soċjali wara l-aġir tagħhom fil-konfront ta' dawn l-istudenti. Dan l-istazzjon prova jieħu l-kummenti ta' din il-kumpanija iżda bqajna bla reazzjoni. Min-naħa tagħhom iż-żgħażagħ Giorgio Grigolo, Michael De Bono, Luke Bjorn Sherry u Luke Collins qalu li huma kienu qed iduru s-software tal-application meta sabu l-problema, tant li possibilment setgħu jiġu hacked minn xi professjonisti. Huma qalu li s-sistema tant kienet waħda dgħajfa li huma rnexxilhom jitlu fiha qisu xejn mhu xejn u setgħu jaċċessaw kull dejta li jridu. Dawn l-istudenti qed jaffaċċjaw akkużi li jġorru magħhom 4 snin ħabs u multa li tlaħħaq 23,000 euro taħt il-kodiċi kriminali. Il-ħamis filgħodu f'post fuq il-medja soċjali, il-KSU sostniet li din hija sitwazzjoni ferm inkwetanti li studenti li pruvaw jagħtu l-għajnuna tagħhom spiċċaw arrestati. Il-KSU qalet li tinsab ferm frustrata bil-mod kif il-pulizija qed tapplika l-liġijiet. F'kummenti ma' Net News, il-President tal-KSU Alexandra Gaglione qalet li huwa naċċettabbli dawn l-istudenti sfaw vittmi ta' liġijiet antikwati. Nistabu disappuntati immensi li 4 studenti universitarji ġew arrestati għal ħaġa li s'issa jidher li jagħmlu b'intenzjoni u b'kull intenzjoni tajba l-protezzjoni tas-sigurtà u l-informazzjoni tal-utenti tal-app Free Hour. Aħna ovvjament kemm jista' jkun qed nippruvaw illi l-prijorità tagħna bħalissa bħala Kunsill illi nissapportjaw kemm jista' jkun l-istudenti involuti, infatti aħna frejna li hemm nikkaverjaw ukoll kwalunkwe spejjeż legali illi naturalment ħajitilgħu mhux ħażin f'kwalunkwe kawża li kapaċi toħroġ minn da kollu. Ovvjament nistabu kważi xokjati wkoll bir-reazzjoni tal-pulizija wkoll meta nisħares lejn l-effiċenza ta' da kif ġara da kollu. Huwa interessanti li l-pulizija jiddeċidu li jaqbdu ma' 4 studenti ma tikkunsidra affarijiet iktar problematiċi li huma għaddejjin fil-pajjiż. Min-naħa l-oħra f'post fuq il-medja soċjali, Michael De Bono qal li jissaddew 5 xhur minn dan il-każ u l-awtoritajiet għadhom ma lisnux kelma. Huwa qal li għal 5 xhur saħseb diffikultà kbira sabiex jaħdem fuq l-affarijiet tal-università dan għaliex il-kompjuter tiegħu spiċċa f'idejn il-pulizija. Barra minn hekk Michael De Bono qal li jinsab ferm imħasseb bil-fatt li Free Hour qatt ma żvelaw din is-sigurtà dgħajfa mal-persuni li jsegwhom skont ir-regolamenti tal-GDPR u appella lill-awtoritajiet sabiex jieħdu b'aktar serjetà s-sitwazzjoni ta' cyber security. Intant kumpanija tal-IT li fost l-oħrajn tispeċjalizza f'identifikazzjoni ta' sigurtà dgħajfa ħabbret li impjegat 2 minn dawn l-istudenti wara li verifikaw li m'għamlu xejn illegali. Barra minn hekk, din il-kumpanija se tħallas kollox fi spejjeż legali kif ukoll se tipparteċipa f'diskussjonijiet mal-awtoritajiet.